U għaw sejjer ħal ġdid. Dun George jiltaqa' ma' tifel jimbotta karretta. Għatini lajnuna qallu. Dun George jgħid li huwa mettidu biex jgħin lil dan it-tifel. U f'daqqa waħda ħass bħal ħlewa tas-sema. U ma jafx minn fejn għadda jew kif wasal lura d-dar. Iktar tard, Dun George ifisser din id-dera lill-membri tas-soċjetà tiegħu hekk. Dak it-tifel ta' 12 sena kien bħal Ġesu. Meta kellu 12 sena jiddisputa fit-tempju. Iż-żibel mxebbaħ minn Kristu mat-talim. Bħalma d-demel ikabbar il-pjanti, it-talim ikabbar u jsaħħaħ lir-ruħ. Il-ħabel isfar huwa xbija tal-għaqda mal-Papa u l-karru broti baxxi iżda sodi ma tistax tkun ħaġa oħra ħlief is-soċjetà tal-mużew. Jien nimbotta l-karru u Ġesu jimxi quddiem. U jgħaddini minn fuq xirid, fjuri jew tajn. Għalhekk fid-diffikultajiet u Kristu li qed imexxi u jien u s-soċi nimbuttaw il-karru tiegħu. Il-mużew niltaqa' ma' nies li jħobbuni u ntgħallem fuq Ġesu. Aħna bħala ġenituri naraw li l-mużew jgħin l-tfal fil-formazzjoni tagħhom u lilna bħala ġenituri wkoll jgħinna biex inrabbu l-uliedna fl-imħabba tal-Alla u ta' xulxin. Il-mużew inni naraf jien min jien tani l-opportunità li nara fil-kwalitajiet u t-talenti li jien għandi u fuq kollox inni nara fl-importanza tal-relazzjoni u l-komunikazzjoni tiegħi mal-Alla. Għalija kien dak l-input biex ngħidlek li jenni naraf Alla xi jrid minni. Jiena membru tas-soċjetà tal-mużew u fil-vokazzjoni tiegħi rrid li l-ewwel li naraf aktar lil Ġesu biex imbagħad inkun nista' nwasslu lill-oħrajn. Dan nagħmlu permezz ta' laqgħat ta' tagħlim kif ukoll bl-eżempju tiegħi fil-ħajja ta' kuljum. Jien naħdem fil-qasam tas-saħħa u fuq il-post tax-xogħol nipprova ngħix aktar bħal Kristu fosthom billi nittratta l-persuni li niltaqa' magħhom b'imħabba u b'dinjità. Dan ma nistax nagħmlu jekk jiena ma nfittix li naraf aktar ir-rieda ta' Alla permezz tat-talb u tat-tagħlim. Is-soċjetà tal-mużew li bdiet fis-7 ta' Marzu 1907 illum għadha wkoll timbotta l-karretta biex twassal lil Ġesu. Bnies bħali u bħalek. Forsi llum Ġesu qed jgħidlek ukoll għatini l-għajnuna. Ser tmitt idejk biex tgħinu. Il-paċi miegħek.